Suġġett qudiemna huwa adottati mill-missier. X'inhu huwa Kristjan? Nistgħu nwieġbu din il-mistoqsija korrettament b'diversi modi. Pereżempju, ċertament nistgħu ngħidu li Kristjan huwa xi ħadd li huwa mwieled minn fuq. Però naħseb l-isbaħ deskrizzjoni tal-Kristjan hi illi l-Kristjan hu xi ħadd li għandu l-Alla bħala missieru. Qatt irriflettejtu dwar din id-dinjità li tkunu wlied adottivi tal-Alla? Is-sens li intom adottati minn Alla huwa qawwi fikom jew pjuttost huwa deboli fjak? Qegħdin tgawdu mill-jum għal jum il-benefiċċji ta' dan l-istatus jew m'intomx daqshekk konxi tiegħu u qegħdin tinsew u twarbuhom. Xi tgħidu għad-doveri li inevitabbilment jiġu flimkien mal-privileġġi tal-adozzjoni. Araftuhom? Qegħdin twettquhom? U l-fatt li intom ta' bilħaq ulied adottivi tal-Alla qed jaffettwalkom ħajjitkom u jitrasformalkom il-mod kif taħsbu u kif tgħixu. Jekk trid tkun taf kemm xi ħadd fehem ta' bilħaq x'inhu l-Kristjaneżmu jgħid J.I. Packer xi 50 sena ilu, jekk trid tkun taf kemm xi ħadd fehem ta' bilħaq x'inhu l-Kristjaneżmu, staqsih xi tfisser għalih il-fatt u bin Alla u l-fatt li għandu l-Alla bħala missieru. Għaliex? Għaliex jekk dan mhux il-ħsieb ewlieni li anqallu l-qima tiegħu, it-talb tiegħu, il-veduta kollha ta' ħajtu saħansitra l-kondotta tiegħu, allura għadu ma femx sew il-Kristjaneżmu Bibliku. Laħu permezz ta' dan il-messaġġ dalgħodu nittama illi nifhmu aktar u aħjar tliet affarijiet prinċipali, xi tfisser l-adozzjoni bħala wlied Alla b'mod speċjali il-grazzja li hemm fiha, il-privileġġi li ġġib u wkoll ir-responsabbiltajiet li tpoġġi fuq kull iben u bint adottiva. U jalla dan iservi biex napprezzaw u nistmaw l-adozzjoni tagħna aktar u b'riżultat ta' dan nibdew ngħixu b'mod li jaqbel ma' din l-identità tagħna. Fost il-poplu Miżraelit l-adozzjoni kienet xi ħaġa rari. Interessanti li fil-fatt laqas kienet preskritta fil-liġi. U fit-Testament il-Qadim kull ma nsibu biss 4 referenzi jew nistgħu ngħidu allużjonijiet għall-adozzjoni. Insibu dik ta' Efraim u Manasse minn Ġakob nannuhom f'Ġenesi kapitlu 48, dik ta' ċertu Ġenubat minn situ Taħfen fl-ewwel Slaten kapitlu 20, dik ta' sbejħa Ester minn Mordekaj kuġinuha fi ktieb ta' Ester kapitlu 2 u dik l-iktar waħda magħrufa ta' Mose, ta' tarbija Mose minn bint Farawni fl-Esodu kapitlu 2. Ovvjament, il-metafora ġifieri l-idea tal-adozzjoni kienet magħrufa sew mill-poplu għaliex Alla kien iddikjara li huwa missier Iżrael. Kien iddikjara li huwa missier il-poplu Iżraelit u kien iqisu bħal ibnu. Fil-fatt f'Esodu 4 naqraw hekk. Meta Alla kellem il-Mose u qallu u int tajt lil Farawn hekk jgħid il-mulej Iżrael ibni, ibni l-kbir. U anke fi ktieb ta' Osea naqraw meta Iżrael kien tifel jien ħabbejtu u mill-Eġittu sejjaħt lill-ibni. Anke l-Apostlu Pawlu f'Rumani 9 vers 4 jgħid tagħhom, jiġifier tal-poplu Iżraelit, tagħhom hi l-adozzjoni bħala wlied. Bħal ħafna affarijiet fit-Testament il-Qadim, din l-adozzjoni tal-poplu Iżraelit minn Alla kienet biss del. Nafu, dak li ġara f'Testament il-Qadim kien del tas-sustanza tal-verità li kellha tiġi fil-Ġdid Testament li hija l-adozzjoni ridentiva ta' dawk kollha li huma minwielda mill-ġdid. Fi Ġwanni 1 vers 12 naqraw naħseb għandna wieħed mill-iktar passaġġi sbieħ u sinifikanti dwar l-adozzjoni. Imma daw kollha li rċevewh tom il-jett isiru tfal tal-Alla lil dawk li jemmnu f'ismu li huma mweldin mhux mid-dinja, lanqas mir-rida tal-laħam, lanqas mir-rida tal-bniedem, iżda minn Alla. Hawn importanti nagħmlu distinzjoni bejn dik li ngħidula l-paternità adottiva u l-paternità kreattiva. Jiġifieri għalkemm f'ċertu sens Alla jista' jitqies li huwa l-missier naturali
tal-bnedmin kollha, għax ħalaqhom hu, mhux hekk? Però kif rajna, huwa l-missier biss ta' daw kollha li rċevewh li jemmnu f'ismu u li huma mweldin minn Alla. Rridu nagħmlu d-distinzjoni. F'Galatin 3 vers 26 naqraw għax intom il-kollu li talla permezz tal-fidi f'Ġesu Kristu. Tajjeb mela meta nitkellmu dwar il-paternità talla, ġifieri li Alla huwa missier, irdu niddistingwu l-ewwel net bejn il-paternità kreattiva, ġifieri ir-relazzjoni paterna li Alla għandu mal-umanità, mal-bnedmin kollha. Il-paternità teokratika, ġifieri ir-relazzjoni li Alla għandu bħala missier mal-poplu Iżraelit, u li dik kienet preparazzjoni wkoll għal paternità adottiva, ġifieri relazzjoni li Alla għandu ma' daw kollha li huma mwildin mill-ġdid, dawk li jemmnu fih, li dwarha se nitkellmu minn hawn ftit ieħor. Ma rridux ninsew ukoll dik li ngħidula forsi kelma naqra twila, il-paternità intertrinitarjana. X'inhi din ir-relazzjoni paterna li Alla l-missier għandu mal-Iben. Mal-Iben Ġesu. Din hija relazzjoni unika, din hija relazzjoni esklusiva, din hija relazzjoni eterna li ebda anġlu jew bniedem m'għandu sehem fiha. Importanti. Il-Katekismu ta' Heidelberg fil-fatt jgħidilna għax Kristu waħdu u l-Iben etern u naturali talla fil-waqt li aħna u li b'adozzjoni permezz tal-grazzja minħabba Kristu. Importanti. Mela, x'inhi l-adozzjoni bħala wli talla? Xi tfisser sewwa? Il-kelma adozzjoni il-koll nafu x'inhi, mhux hekk m'għandniex għalfejn nispjegawha bħal termini oħra, ġieli ngħidu propizjazzjoni. Il-koll nifhmu x'inhi. Adozzjoni hija transfer ta' iben bint minn familja li twilet fiha għal familja oħra. M'hemmx fiex nitfixklu. Fit-Testament il-ġdid il-kelma l-adozzjoni hija wiotezija. Wiotezija. U dil-kelma insibu użata 5 darbiet biss. Fit-Testament il-ġdid kollu kollha mill-Apostlu Pawlu. Tfisser sempliċement tqiegħed poġġi l xi ħadd bħala iben. Ġifieri l-istess ħaġa prattikament. U fil-każ tagħna Kristjani tfisser li persuna tittieħed mill-familja oriġinali tagħha, il-familja tax-Xitan, u titpoġġa fil-familja ġdida tagħha bil-privileġġi u l-obbligi kollha marbutin magħha. U dan kollu huwa qatt tal-grazzja ta' Alla. Huwa kollu jseħħ minħabba fi Kristu. Biex nifhmu xi ftit aħjar x'inhi l-adozzjoni nistgħu nqabbluha fuq b'ċertu tixbiħat ma' 3 dottrini oħra li huma r-riġenerazzjoni, jiġifieri tweled mill-ġdid, is-santifikazzjoni u l-ġustifikazzjoni. Meta nqabbluhom kultant nifhmu naqra aħjar u hekk nagħmlu fuq ma naħseb dil ħaġa tgħinna. Mela l-ewwel nett. L-adozzjoni mhix l-istess ħaġa bħal riġenerazzjoni. Tweled mill-ġdid mhix l-istess ħaġa hawn min ifixkilhom. Hija grazzja u barka distinta. Distinta. L-aġent prinċipali tar-riġenerazzjoni huwa t-tielet persuna tad-divinità, l-Ispiritu Santu. L-aġent prinċipali tal-adozzjoni huwa l-ewwel persuna tat-Trinità, Alla l-Missier. Jiġifieri, fil-waqt li huwa l-Ispiritu Santu li jwellet mill-ġdid huwa l-Missier li adotta. Daw importanti nagħmluhom tad-distinzjonijiet bħal meta ngħidu huwa Ġesu li miet fuq is-salib, kultant tisma' xi ħadd jgħidlek grazzi Missier tal-li miet talina fuq is-salib. Sintendi 3 persuni ma nistgħux nifirduhom, però hemm xogħol partikolari, mela x-xogħol tal-Ispiritu Santu fir-riġenerazzjoni tal-Missier fl-adozzjoni. Ir-riġenerazzjoni tiddilja man-natura tagħna. Jiġifieri l-Ispiritu jagħtina natura ġdida, dik ta' wli Alla. L-adozzjoni tiddilja mal-istatus tagħna. Il-Missier idaħħalna f'relazzjoni ġdida miegħu u aħna nsiru wliedu u jsir il-Missier tagħna. Permezz tar-riġenerazzjoni nsiru membri tas-saltna tagħha, permezz tal-adozzjoni nsiru membri tal-familja tagħha. Sintendi daw iż-żewġ dottrini dejjem maqgħudin flimkien għaliex fil-fatt daw kollha imwilda mill-ġdid huma adottati u daw kollha adottati huma fil-fatt imwilda mill-ġdid. Mela, l-adozzjoni lanqas l-istess bħal ġustifikazzjoni. Għalkemm it-tnejn għandhom aspetti komuni, ma ħansemmihomkom, qatt huma mifrudin minn xulxin, ma rridux inħawduhom, għaliex mhumiex l-istess ħaġa. Id-dottrina tal-ġustifikazzjoni tirreferi għar-relazzjoni tal-Kristjan ma' Alla bħala leġislatur mħallef.
għalhekk tirreferi. L-adozzjoni tirreferi għal-relazzjoni tal-Kristjan ma' Alla bħala missier. Il-ġustifikazzjoni nistgħu ngħidu sseħħ fl-ambjent ta' qorti. U jisum hemm ebda relazzjoni intima involuta ma' Alla li jiġġustifika. L-adozzjoni sseħħ fid-dar u tinvolvi relazzjoni intima. Li tkun iġġustifikat minn Alla l-imħallef hi barka tremenda. Iżda li tkun maħbub minn Alla l-missier jisbaħ. Okay? U altru l-imħallef jiġifieri jibgħatek il-barra mill-qorti u jgħidlek inti liberat u altru jgħidlek isma' ejja u sir ibni. Mhux hekk? It-tnejn sbieħ imma hemm ukoll waħd isbaħ mill-oħra. L-adozzjoni tiġbaħ ħafna l-ġustifikazzjoni għaliex it-tnejn huma għadd li jseħħ f'mument. Okay? Mhux huwa proċess. Fit-tnejn li huma l-Kristjan huwa passiv, jiġifieri huwa Alla li jiġġustifika u Alla li jadotta, huwa kompluti meta Alla jiġġustifika u jadotta hija xi ħaġa sħiħa mhux irid iżida u ma tittieħiġ lura, okay? U wkoll allura hija xi ħaġa li tibqa'. Meta Alla jiġġustifika int ġustifikat, ħatibqa'. U meta Alla jadottak int adottat u ħatibqa' adottat għall-eternità. Mela, l-adozzjoni lanqas mhix l-istess bħal santifikazzjoni. Fid-dottrin tas-santifikazzjoni x'joħroġ? Ir-relazzjoni tal-Kristjan ma' Alla bħala sit u li mgħallem ġdid tiegħu. Fl-adozzjoni toħroġ ir-relazzjoni tal-Kristjan ma' Alla bħala l-missier ġdid tiegħu. Is-santifikazzjoni tiddikjara li l-Kristjan m'għadux aktar skjaf fid-dnub, imissa sar għaddej Alla. L-adozzjoni tiddikjara li l-Kristjan m'għadux aktar barrani, imissa sar ta' ġewwa. Issa huwa maħbub. Iben maħbub, membru ġdid fil-familja tagħna. U rrid. Nistgħu ngħidu però li s-santifikazzjoni hija lejxin bħala ulied adottivi tagħna. Mhux hekk jew le, ġifieri li kkoltivar tal-karattru ta' ulied Alla. Inti tesprimi l-adozzjoni tiegħek b'lejxin ġust, bis-santifikazzjoni. U tikkonfermah. Fil-fatt is-santifikazzjoni hija konferma li inti iben bint Alla. Mill-katekizmu twil ta' Westminster jibda hekk ara dwar l-adozzjoni. L-adozzjoni hi att tal-grazzja ħilsa t'Alla. Fibnu l-waħdini Ġesu u għalih. Att tal-grazzja ħilsa t'Alla. U kif rajna f'Efesin fl-ewwel qari, fl-imħabba Alla predestinana għall-adozzjoni bħala awlied. Permezz ta' Ġesu Kristu għalih innifsu skont l-intenzjoni tajba tar-rida tiegħu. Mela, l-adozzjoni primarjament hi att ta' grazzja t'Alla. Okay, di importanti li nżommu qudiem għajnejna. Dan naraw meta nikkunsidraw 4 affarijiet. L-ewwel nett ikkunsidraw li Alla ma kellux bżonn jadotta. Mhux hekk? Alla ma kellux xi nuqqas, kellu xi ħaġa nieqsa u lura qed ħanimla dak in-nuqqas bil-adozzjoni. Diġà kellu iben mill-eternità illi minn dejjem kien misib laxqa tiegħu, ġifi ma kellux bżonn jadodda. Aħna kellna bżonn missier, però ċertament Alla ma kellux bżonn ulied. Hawnhekk tidher ukoll il-grazzja ta' Alla fil-predestinana u ddeċida li adotta. Metu ma kellu ebda bżonn. It-tieni, ikkunsidraw ukoll x'konna qabel Alla adottana biex nirrealizzaw u napprezzaw il-grazzja. Il-parentela tagħna kienet waħda mill-ar, ġifieri. Il-familja, ħanibdew, kieku Alla adottana minn xi familja tajba, konna nifhmu. Imma l-fatt li Alla adottana minn familja mill-ar, tfal ta' missier ħażin malin, ix-xitan, hija esibizzjoni tal-grazzja tiegħu. L-istess il-fatt li Alla ma adottax il-ħbieb tiegħu, jew ulied il-ħbieb tiegħu ma adotta dewwa tiegħu, ħbieb l-għadu suprem, tfal, l-għadu suprem tiegħu, araw naqra il-grazzja t'Alla fl-adozzjoni. U xi ngħidu għall-karattru personali tagħna. Mhux biss għall-parentela, imma l-karattru tagħna. Normalment f'każijiet umani, dina nafuha, normalment mhux dejjem, ikun hemm xi ħaġa fit-tifel jew tifla vera li tiġbed il-ġenituri, jaraw edukat, pulit, gustus, vera jew le. Ġeneralment ġifieri ħafna jevitaw kemm jista' jkun tfal sfrattati. Il-bniedem hekk u jekk jara xi ħadd indimunjat kif ngħidu ma tantx jitqanqal biex jadottaha kemm nafu kemm hawn nies ukoll li jagħmlu għad il-ħaġa, ma normalment. Jiġifieri ma ssirx hekk.
taħsbu li fina kien hemm xi ħaġa sabiħa u nadifa li allura ħajret lil Alla biex jadottana, jew aktarx meta Alla ħares lejna ra affarijiet miskerħa li aktar misshom ifixkluh, aktar misshom jimbuttawh lil minna milli jadottana. Avolja fil-karattru tagħna Alla ra affarijiet li jniktuh, ħares lejna u rana tfal diżubbidjenti, arditi, ribellużi, insolenti, impuri, Alla għadna meħdejna. Rana f'dak l-istat miżerabbli u deplorabbli, inkallati, morda, deformati u refana minnu. Naddafna u għamilna tiegħu. Adottana fil-familja tiegħu kif rajna minn Eżekjel 16 hekk rana fid-demm mitluqin u hemmhekk Alla żin naraw il-grazzja t'Alla fl-adozzjoni. Però tidher ukoll il-grazzja t'Alla fl-adozzjoni għal prezz li Alla ħallas biex jadottana. Nafu nies x'kedet jieħdu biex jadottaw, vera jew le, flejjes, safar, karti, vera, kedda kbira. Ma kienx ħaġa faċli li Alla jadottana. U liet il-korla, il-kedda li Alla ħa kienet kbira. L-ispiża kienet enormi. Il-kuntratt iffirmah bid-demm prezzjuż ta' ibnu. Ma kienx xi ħaġa ħafifa. U tinsew qatt għaliex ma tantx ħansemmuh dal-aspett għax ma nistgħux ngħidu kollox illi l-adozzjoni bħal kull bark oħra hi permezz ta' Ġesu Kristu. Miksuba minnu għalih. Aħna adottati fl-iben. Aħna Alla favorina fil-maħbub. Tinsewa għaddik. Kull barka taslinna permezz ta' Kristu. U r-raba' u l-aħħar evidenza, esibizzjoni tal-grazzja t'Alla fl-adozzjoni narawha wkoll fin-numru kbir li Alla adotta. Normalment koppja tadotta tifel jew tnej l-iktar vera jew le. Hemm eċċezzjoni waħda interessanti li l-Imperatur Napoleon Bonaparte adotta it-tfal tas-soldati u l-uffiċjali kollha li kienu mietu fil-gwerra ta' Austerlitz. Ġifieri tom ismu, ġifieri biddilhom il-kuljum u tom u għedhom kull ma jkollhom bżonn. Ħalsilhom l-ispejjeż għall-iskola, in-nisa jsibilhom l-irġiel jsibilhom l-impjieg, xi ħaġa kbira f'għajnejna, però hija xi ħaġa kbar għaliex Alla ma żilx ftit imma għażel miljuni li adottom. Meta seta' jagħżel ftit. U dan ukoll tidher il-grazzja t'Alla. Qed taraw l-aħwa xatt meraviljuż tal-grazzja t'Alla hi l-adozzjoni tagħna għax ma nintlewx b'sens ta' għaġeb u reverenza. U ma' ġwanni nesklamaw araw li ma' speċ ta' mħabba sawwa fuqna l-missier. Illi nissejħu li Alla. Dan għandu jkun is-sens. Ara x'tip ta' mħabba Alla l-missier sawwa fuqi li jien nissejjaħ iben Alla u hekk jien tassew. Id-dottrina tal-adozzjoni jgħidilna l-professur John Murray, id-dottrina tal-adozzjoni hi l-apiċe ġifieri l-quċċata l-aqwa u l-ogħla punt tal-grazzja ridentiva u l-privileġġi tagħha. Ikkunsidraw di kemm tkun ħaġa kbira u stupenda. Kieku Alla kellu jieħu ramla mill-art u jibdilha fi stilla tas-sema. Tkun ħaġa sabiħa u kbira wisq akbar u wisbaħ il-fatt li Alla ħatrab ħaċab ebtajn u dnub u adottom bħala iben u bin fil-familja tiegħu u għamilhom eredi. Daqshekk kbira l-adozzjoni. Inutli nfittxu tixbiħat umani jgħid William Hendrickson għaliex l-adozzjoni tissupera tgħaddi kwalinkwe ħaġa li tiġri fuq l-art. Għalkemm ġibna l-eżempji l-adozzjoni ta' wlied Alla taqbiżhom kollha, inutli npruvaw nqabblu għax jisbaħ. U t-teologu Robert Raymond ta' żmienna jgħid hekk ismawha. Jistgħu l-Kristjani jgawdu feliċitajiet, blessedness, ġifieri jew privileġġi ogħla midħula ntalla l-missier permezz tibnu tal-Ispirtu li bħala membri fil-familja tiegħu għandhom. Hemm xi jena jew ferħ profond li b'xi mod jista' jissupera s-sens ta' barka fil-li tkun iben ta' Alla l-Qaddis? Le, xejn. U jgħid la l-ġustifikazzjoni, ismawha di, u lanqas is-santifikazzjoni kbar kemm huma kbar dawn iż-żewġ privileġġi. L-adozzjoni jisbaħ
isbaħ. Eżis. Kultant nissuspetta li l-adozzjoni bħala u li talla mhix qed tingħata l-importanza u l-preminenza li ħaqqa kemm aħna bħala ġemgħa u anke fil-ħajja tagħna personali. Madankollu tibqa' verità mill-isbaħ. Għandha qawwa li titrasforma għandna ħajjitna kemm il-darba nifhmuha sew u nibdew ukoll nesperjenzawha personalment. Ħalli issa ngħaddu biex insemmu il-privileġġi li ġib magħha l-adozzjoni. Għaliex? Għaliex l-adozzjoni bħala u li talla ġib magħha bosta drittijiet, privileġġi mill-isbaħ. U dawn huma garantiti. Int bħal iben, bħala bintalla għandek garanzija tagħhom dawn. Okay? Huma tiegħek, privileġġi. U ħassra anke hawnhekk, kelli ħafna Kristjani laqqas huma konxi di dawn il-privileġġi. Iġifieri letteralment allura mhumiex qegħdin igawduhom. Isek xi ħadd ta' teżor qiegħed hemm taħt is-sodda u inti jew ma tafx bih, jew taf bih u m'intix qed tużah. U allura tgħix ħajja miżera fil-faqar. Meta għandek f'kamartek dak it-teżor. Hemm ġieli jiġi l-każ li xi Kristjani hekk għandhom dal-privileġġi għax huma verament u li talla, però le jafu bihom forsi jew jekk jafu bihom mhumiex qegħdin jużawhom. Ħanajdilkom kif tixtiequ tisemgħu issa minn issa dan ħanajdilkom. Okay, l-attitudni tagħkom. Iskom qed ingħad nutar. Immaġinat, qiegħed nutar u da ħajaqralek testament. Ħajaqralek testament u taf li dat-testament inti għandek il-wirt qiegħed hemm, però ma taf x'inhu. Toqgħod attenta, ħatara x'inhu tiegħek, taħseb li ħadd immissja xi ħaġa minn dak li hu tiegħek. Hekk irridu nisemgħu il-privileġġi li Alla għandu għalina x'aħna wliedu. Okay, di l-attitudni, irrid inkun naf dak li hu tiegħi. Dak li hu tiegħi bid-dritt bħala iben u bint Alla. Importanti, ġifieri il-privileġġi kollha li ħansemmi huma kollha tagħna. Okay, huma kollha tagħna. Irċevejna kaħna minna fi Kristu d'importanti kif għadna fil-bidu. Jekk inti emmint, jekk inti mwieled minn ġdid dawn huma tiegħek, jekk le mhumiex tiegħek. Mhumiex tiegħek għaliex dawn huma ta' dawk it-tfal adottati minn Alla, mweldin mill-Ispirtu. Mela, l-ewwel nett. Permezz tal-adozzjoni il-missier jagħtik isem ġdid. Bye l-isem il-qadim u li x-xitan u li il-ħażin u li il-korla u li id-diżubbidjenza u li id-dinja. Bye. Issa intom u li Alla l-missier u li id-dawl u li il-jum. U ħarist naqraw f'Rivelazzjoni 14 u ara il-ħaruf wieqaf fuq il-muntanja Sion u miegħu 144,000 li għandhom ismu il-ħaruf ġifieri u isem missieru miktub fuq ġbinhom. L-għotja ta' isem ġdid tfisser li inti għandek identità ġdida. Tfisser li issa inti tal-missier. Bħalma flok ikollu t-timbru ta' dik id-ditta dak ta' dik id-ditta. Inti għal għandek isem il-missier inti tiegħu tappartieni għalih. Xi fisser? Mela allura s-Satana m'għadux missierek għax għandek missier ġdid. M'għandu l-ebda awtorità jew jed fuqek għax issa m'għadekx iktar ibnu imma sirt iben Alla. M'għandek xejn aktar x'taqsam miegħu u m'intix obbligat tobdih bħalma inti obbligat tobdi l-missier ġdid. L-isem ġdid ifisser ukoll li jien tissa nqtaj darba l dejjem mill-familja l-qadima u ddaħħal fil-familja ġdida tiegħek u qatt min se terġa' tkun parti minnha. Darba l dejjem Alla qatak. F'Ġwanni 8:35 naqraw u l-sir ma jibqax fid-dar għal dejjem, l-iben jibqa' għal dejjem. Il-liben jibqa' għal dejjem. Dan ifisser li inti nagħti isem ġdid. It-tieni privileġġ missierek ukoll jagħtik il-privileġġ ir-rigal tal-ispirtu tal-adozzjoni. Dan naqraw fl-Iskrittura f'Romani 8 versi 15-16. Għaliex intom ma rċevejtux spirtu ta' jasar, ħalli terġgħu tibżaw, iżda rċevejtu l-ispirtu tal-adozzjoni li bih ngħidu Abba missier. L-ispirtu nnifsu jixhed flimkien mal-ispirtu tagħna illi aħna tfal t'Alla. Mela l-missier jissiġilla jikkonferma l-adozzjoni tal-fidili billi jagħtihom l-ispirtu ta' ibnu li huwa wkoll l-ispirtu tal-adozzjoni. X'differenza enormi tagħmel din li jint ikollok l-ispirtu tal-adozzjoni
u li xi ħadd ma jkollux l-ispirtu tal-adozzjoni. Għaliex l-ispirtu tal-adozzjoni fiben jew bint Alla jassigurhom li huma ta' bilħaq u li Alla u r-rieda tiegħu. Jilluminalhom moħħhom, jarrafhom ir-rieda Alla u jigwidhom dejjem permezz tal-kelma miktuba l-Bibja. Jittrasformalhom bil-mod il-mod ħajjithom, billi jkabbar fihom il-frott tal-ispirtu, l-imħabba, il-ferħ, il-sliem, il-kontroll, daw kollha jaħdem fihom l-Ispirtu Santu. Jgħinhom fin-nuqqas ta' ħila tagħhom. Meta jiġu biex jitolbu ma jafux kif. Fil-ġlieda kontra l-edewwa, kontra d-dnub, kontra t-tentazzjoni, jgħinhom. Fl-evanġeliżmu, meta ma jafux u jibżgħu x'għandhom jgħidu, l-Ispirtu tal-adozzjoni jgħinek, x'differenza jagħmel. Ifornihom bid-doni, bit-talenti biex ikunu jistgħu jaqdu fil-Knisja u mhux ikunu qegħdin hemm passivi ma jagħmlu xejn. Hija differenza kbira, privileġġ kbir. Li għax inti bint Alla jagħtik l-ispirtu tal-adozzjoni. It-tielek permezz tal-adozzjoni għandek dħul għat-tron tal-grazzja. U tingħata l-ħila tajjed Abba Missier. Privileġġ mill-aqwa li ħasra kemm nieħduh for granted. Ħasra kemm nieħduh for granted. Imma meta ġiet il-milja ta' żmien naqraw f'Galatin 4:4, Alla bat lill-ibnu mwieled minn mara mwieled taħt il-liġi sabiex jifdil dawk taħt il-liġi, sabiex nirċievu l-adozzjoni bħala awlied. U għax intom ulied, Alla bat l-Ispirtu tibnu fi qlubna jgħid Abba Missier. Bħala iben, int għandek id-dritt u tista' tindirizza l-Alla personalment Missier. Tista' tagħmilha, ħadd ieħor mhux fi dritt. Ma tistax taqbad issejjaħlu hekk kif ġibu laħ inti tista' għax inti ben. Tista' tmur għand missierek biqlubija, ġifieri b'konfidenza, mingħajr biża' għax taf li ħajaċċettak, għax inti ibnu, bintu. Ħadd intlaqa' dejjem ħadd intlaqa'. U x'inhu l-bżonn tiegħek bħala ibn adottiv m'għandek bżonn assisin, għaddisin, intermedjarji umani, orraj biex jitlu għalik u jinterċedu fismek, għand missierek. U li diġu għandi direttament, mela jmorru għand il-ġirien biex jgħidu li xi ħaġa. M'għandix bżonn missieri. Missieri ngħatajt il-ħila l-libertà li nsejjaħlu kwalinkwa ħaġa li għandi bżonn. Ħammur għandu. Għax intiben ġifieri għandek aċċess dirett għand Alla. Mingħajr xkiel u limitat għall-preżenza ta' Alla. Ġieli naraw presidenti kbar biex tmur għandhom bit-tagħmel appuntamenti u min jaf, però jekk għandu tifla ċkejkna taqbad tiftaħ il-bib u tidħol għandu. Vera jew mhux ħajkeċċija għax dik bintu, dak ibnu. Hekk għandna hemm nersqu lejn Alla, preferenza u bqima xi huwa l-qaddis, imma wkoll konfidenza. U l-missier jitaxxaq bik kull meta tersaq lejh. Ejju pjaċir li inti qed tersaq qrib u anke titolbu l-bżonnijiet tiegħek għax inti ibnu. Għax ibnu bintu l-missier ukoll jgħadrek u jikkonslak b'imħabtu u biħnina tiegħu. Salm 103, vers 13. Bħalma missier tiġi ħniena minn uliedu, hekk il-mulej tiġi ħniena minn dawk li jibżgħu minnu. Alla ma jfissirniex, però meta naqbdu naqtaw qalbna, meta naqgħu f'xi dnub, meta nibdew nkunu skoraġġuti il-missier jurina kumpassjoni. Il-missier jgħadirna, il-missier jerġa' bil-mod il-mod jirrestawrana. Xi privileġġ kbir li għandna missier li jgħadirna. U dan jagħmlu għaliex aħna ulidu. Il-missier jipproteġik ukoll għand il-missier li tisibu l-ken. Isibu l-ken u s-sigurtà. Huwa jipproteġik mill-edewwa tiegħek minn Satana, mid-dinja, mill-laħam, u allura m'għandekx għalfejn tibża, m'għandekx għalfejn tinkwieta. Jassistik, ħajsaħħek, għaliex Alla bħal missier jieħu ħsiebek. Missier jipprovdilek ukoll u jieħu ħsiebek u mhux ħajħallik nieqes, mhux ħajħallik nieqsa minn xejn. Hawn xi missier jew omm li tħalli l-ulieda neqsim minn xi ħaġa. Tista' mara tinsa t-tarbija tagħha li ma tkenx għal binġuva jgħidilna fi Żgħirija 49. Iva, jistgħu jinsew iżda jien ma ninsikx. Għaliex ara, jien ħażżistek fuq keffa dejja. Missier jieħu ħsieb, jipprovdilna. U anke f'Mattew meta naqraw dwar l-asafar, kemm Alla jipprovdilhom li kellhom bad jgħidilkom forsi intom mhux aktar tiswew mhux aktar prezzjużi għall missier. Le, l-ulied adottivi tiegħu Alla jipprovdilhom kull m'għandhom bżonn, kull m'għandhom bżonn.
Għax intibnu il-missier ukoll jigwidak, imexxik. Rumani 8:14, għaliex daw kollha mmexxin mill-Ispiritu tal-Alla, dawn huma ulied Alla. Mela, l-ulieda adottivi għandhom il-leħen tal-Ispiritu fihom, jiddiriġihom, jgħidilhom din it-triq imxu fiha. Minix qed nitkellem hawn ħass u viżjonijiet u jħoss il-mulet jgħidli, alright, Alla jmexxina, Alla jgħallimna primarjament b'dak li diġà għalinna. Però Alla jigwidhom l-uliedu, ma jħallihomx jafġu, jaf illi ħafna drabi jasqu, jaf għadina, u allura dejjem b'xi mod jew jħortihom il-pariri tiegħu, jigwidhom. Primarjament dejjem permezz tal-kelma tiegħu. Għax intibnu privileġġ ieħor, il-missier jiddixxiplinak. Ta' privileġġ mhux saħta. Tfal meta jkunu ddixxiplinati għax jaraw saħta. Id-disciplina tal-missier ta' fuq min huwa ġenitur hija barka. Hija barka mhux saħta. Dan huwa l-ġid tiegħek, b'mod speċjali meta inti twebbes rasek. Tkun stinat. Alla ċeħobbok għax hu missier ħajjiddixxiplinak. ħajixlik, ħajreġa' jġibek fit-triq it-tajba, b'mod speċjali jekk inti tlaqta. U dan huwa prova, dan huwa token. Ġifieri dan huwa sinjal meta Alla jagħmillek hekk li inti da bil-ħaq bintu. Orajt isimgħu xi jgħid fl 12 vers 6 sa 8. U nsejtu l-eżortazzjoni tindirizzakom bħala awlied. Ibni, la żeblaħx id-dixxiplina tas-sit. Ġifieri toħodix mod ħafif. U lanqas taqta' qalbek meta tkun imċanfar minnu. Għax is-sit jiddixxiplina għal min iħobb. U jsawwat kull iben li jilqa' li jirċievi. Jekk intom tissapportu twiddib, Alla jitratta magħkom bħala awlied. Għax li ma jben hemm li missieru ma jiddixxiplinax. Mhux hekk. Imma jekk intom mingħajr dixxiplina li taħħażirtu sħab ukoll mel intom tfal illeġittimi u mhux ulied. Id-dixxiplina tipprova li jien m'iniex bawla, illeġittmu, imma jien ta' bil-ħaq iben adottiv ta' Alla. Mhux biss dawna privileġġi għalina. Il-missier jippreservak u jżommok milli tintilef. U li Alla iżomm tfalhom spiss jixkanaw, jitilfu triq u ma nafx ma jagħmlux. U Alla jkollu bżonn jerġa' jerfa'hom. Kull darba li jaqgħu u li Alla tista' tibqa' ċert li Alla b'xi mod jew ieħor ħajerġa' jerfa', ħajerġa' jirrestawrak. Missier li ta' omli jgħidilna Ġesu dwar in-naġġ tiegħu u ikbar minn kulħadd. U ħadd mu kapaċi jaħtafhom minn il-missier. Ġverità li missierna jipproteġina u mhux ħallina nintilfu. Alla ħares nabbużaw minn il-verità. Alla ħares nixtieħtu ġonnar hekk biksuħat għax aħnu li Alla u allura Alla jippreservana, ċertament. Dil-verità qiegħda għal komfort. B'mod speċjali meta nqaħbtu nagħmlu xi żball u nkunu ħanaqtaw qalb. Nemmek ftakar li Alla ħajrestawrak u inti mbagħad ippersevera u mhux tintela. Ġifi importanti għaliex din mhix verità biex inti tkun traskurat. Aktar minn hekk il-missier isaħħaħlek il-fidi tiegħek biex bil-wedi. Dawk il-wedi li Pitru jgħidilna huma prezzjużi, grandissimi, kbar u prezzjużi. Fl-iskrittura hemm ruxmata wedi li huma l-wirt tal-ulieda adottivi. Dawk il-wedi huma tiegħek u tiegħi. Kemm il-darba aħna ġejna adottati minn Alla. Thomas Watson jgħidilna l-wedi huma l-ikel tal-ulied. Il-wedi huma l-ikel tal-ulied. U William Spurstop jgħidilna u jqabbel il-wedi taf ma xiex ma' borza muniti li Alla jiftaħha. Iferra f'riġlejn ulied u adottivi tiegħu fil-waqt li jgħidilhom ara ħudu li tridu. Dawk huma l-wedi. Alla jferraħhom lok hemm u jgħidlek ara ħu dak li għandek bżonn, dak li trid. Innotajtu xi ħaġa, irrid ngħidu wkoll f'din is-sezzjoni dwar privileġġi għal kontrarju tal-profeti folots fil-movimenti Word of Faith, Dominion, Ennajar u oħrajn ma semmejtx fatt li għax Alla missierna allura għandna xi privileġġ u garanzija ta' saħħa fiżika, prosperità materjali jew finanzjari kontinwata. Okay? Emmen jgħidulna dal-profeti bl-istess awtorità iddikjara tkellem il-kelma li toħloq
u għal tara kif Alla jtik dak kollu li jutijak, sakemm ovvjament ikollok il-fidi. Hija gidba li għax aħna u li Alla jrid iżommna dejjem b'saħħitna, Alla ma jridekx timrad, Alla jridek dejjem b'saħħtek, ħajkkanċellalek id-djun u jimlilek il-kont tal-bank tiegħek, hekk jgħidulna daw il-checkbook ħares leħ hemmen u jimlijulek Alla x'inti ibnu, isiblek impjieg jew tfajla jew ġuvni, solvilek il-problemi fil-familja, lista twila ta' affarijiet materjali. Ta' attenti. Dan huwa privileġġi li qed nisemgħu minn tal-profeti foloz. Inti ben Alla jtik dawn l-affarijiet kollha materjali. Temnuhomx, il-privileġġi huma dawk li semmejna. Konna ċans forsi xi darba oħra fil-futur biex anke nispjegaw u nuru dan it-tallim kemm qed iqarrab ħafna. Però ċertament forsi xi ħadd minnkom innutali. Il-privileġġ il-kbir li jiġbor fih, il-privileġġi li semmejna tafu x'inhu? L-eredità. Okay? It-tfal adottivi talla jingħu inti werrieta. L-ispirtu nnifsu jixed ma l-ispirtu tagħna illi aħna tfal talla. U jekk tfal werrieta wkoll. Werrieta talla u werrieta ma' Kristu. Imbasta mbagħtu miegħu sabiex inkunu glorifikati wkoll miegħu. Rumani 8, kapitlu Rumani 8, 16 sa 17. Mela, permezz tal-adozzjoni int għandek wirt. Okay, għandek eredità. Mhuwiex xi wirt immaġinarju, okay, f'moħħok imma wirt veru. Huwa wirt kif jgħidilna Pietru, inkorruttibbli, mhux ikkontaminat, ma jitbilx u riservat fis-sema għalik. La inkorruttibbli, la mhux ikkontaminat u la ma jitbilx ċertament mhux materjali. Għax dak l-affarijiet kollha jitbilu. Okay, nutaw, mhux xi ħaġa spiritwali. Okay, u la huwa wirt riservat fis-sema huwa fis-sikur qed jistennina hemmhekk. Huwa wirt li mhux se jinqasam kemm hija xi ħaġa sabiħa di meta għattilkom morru għand in-nutar, qabli jaqralkom il-wirt u mbagħad tħajdilkom ħadd inqasam bejn xi 20. Dan il-wirt mhux ħajnqasam, ħadd jieħdu kollu kemm hu int. Okay, hija ħaġa li kieku qed nisemgħu wirt nifirħu mhux hekk qegħdin hemm kollu jien, ejwa. Il-wirt Alla huwa kollu għalik. Il-wirt tantu meraviljuż illi xejn ma jista' jitqabbel miegħu. Ifhmuha tajjeb di maħniex biss werrieta tal-wedi, tal-barkiet innumerabbli, maħniex biss werrieta tas-saltna, werrieta Alla nnifsu. Jekk qattu attenti. Werrieta Alla. Okay, werrieta ma' Kristu. Huwa wirt etern ħajbqa' dejjem. Sintendi għalkemm il-wirt Alla. Il-wirt sħiħ ħanieħduh wara dil-ħajja, okay, fil-ħajja li ġejja l-wirt sħiħ. Ma dan kollu inti ġa għandek kapparra tiegħu. All right? Jiġifieri Alla tiġa tak deposit li jiggarantilek. All right, li dak il-wirt ħajkun tiegħu. L-Ispiritu Santu. Alla nnifsu. Aħna tiġa Alla tagħna l-Ispiritu Santu Alla u dak huwa pledge, garanzija li ħanirtu l-Alla b'mod sħiħ. Bħalissa qed nirċievu l-Alla qatt nirtu l-Alla b'mod sħiħ. Fih intom ukoll wara li smajtu l-kelma tal-verità, l-Evanġelu tas-salvazzjoni tagħkom, erġa' smawha, malli wkoll emmintu kontu s-siġillati fih bl-Ispiritu Santu tal-weda. Li hu l-kapparra tal-wirt tagħna sal-fidwa sħiħa tal-possediment ta' Alla. Sakemm aħna nkollna Alla sħiħ, il-fidwa sħiħa, issa huwa l-kapparra l-Ispiritu Santu għat-tifħir tal-glorja tiegħu. Dan qrajnija f'Efesin 1, fi Vrus 13 u 14. Eżiż itolbu l-Alla u jimmakom biex jiftħinna għajnejna. L-għajnejn ta' qalbna u jdawwanna ta' biex inkunu nafu verament il-wirt glorjuż tagħna li huwa tagħna, ħalli nibdew ngawduh. L-istqarrija ta' Fidi Battista li f'xi żmien nistudjawha tiġbor daw il-privileġġi kollha, kważi kollha ħanajdu hekk u tajt hekk. Alla garantixxa li fi Kristu, rġajna, li fi Kristu, li ben waħdini tiegħu minħabba fih daw kollha ġustifikati, mhux bnedmin kollha. Ikollhom sehem mill-grazzja tal-adozzjoni li bija huma meħuda fl-att ta' Wlied Alla u jgawdu l-libertajiet u l-privileġġi tagħhom. Għandhom ismhom qiegħed fuqhom, jirċievu l-ispirtu tal-adozzjoni, għandhom dħul għat-tron tal-grazzja bil-qlubija
u tingħatalhom il-ħila jgħidu abba missier. Alla jgħadirhom, jipproteġihom, jipprovdilhom u jiddixxiplinhom bħala missier. Madankollu qatt m'huma mormija imma huma siġillati għal jum il-fidwa, meta jirtu l-wedi bħala werrieta tas-salvazzjoni dejjema. Però l-adozzjoni kif għadna fil-bidu ma ġibx biss privileġġi imma anke obbligi. Il-Puritani kellhom prinċipju importantissimu jekk titgħalmuh dan jew tgħixuh ibidlilkom ħajjitkom. Kull privileġġ, kull privileġġ għandu obbligu li jikkorrispondi miegħu ifhmuha tajjeb u li allura jmissu jibdilhom il-mod kif jgħixu. X'jiġifieri? Jekk huwa privileġġ li Ġesu warraj tiegħek, int obbligat issegwih u timxi warajh. Mhux hekk? Jekk huwa privileġġ barka li Ġesu huwa l-mulej tiegħek kif ta' bil-ħaqqu, int obbligat tobdih. Vera jew le? Kull privileġġ, anki daw il-privileġġi li semmejna, għandhom responsabilità obbligu magħhom, mela l-istess jgħod tal-fatt li Alla missierek għandu doveri li jikkorrispondu miegħu. F'Malakija 1:6 naqraw hekk. Liben iweġġaħ il-missieru u l-qaddej lil sidu. Jekk mela jien missier fejn hu ġieħi. L-argumentu dan mhux jekk la jien missier, jien għandi inti obbligat lejja. Orajt li tagħtini ġieħu li kif ħanaraw hemm affarijiet oħrajn. Ħansemmu fuq. L-obbligi tagħna bħala wlied adottivi tagħha. M'għandniex ċans ngħidu fuqhom ma nsemmuhom ħalli għal tal-inqas inkunu konxi tagħhom. Jekk għallu missierek, allura bħal ibnu bintu int obbligat tħobbu lura. Mhux hekk? Alla ħabbek huwa missierek mela inti fid-dover li tħobbu lura. Għax huwa missierek. Int obbligat li tħobbu aktar minn kollox. Aktar minn kulħadd. Mhux tħobbu wara li tħobb l-affarijiet l-oħrajn, l-ewwel u qabel kollox. Tħobbu bil-fatti mhux bil-paroli. Iwa nħobbok tagħmel lejle. Għajdlu li tħobbu mela li bħal kull relazzjoni oħra sabiħ li tgħidlu, però aktar mill-kliem ħobbu l-missierek bil-fatti. It-tieni jekk għallu missierek u intibnu bintu int obbligat tonorah, tagħtih l-unur, il-ġieħ. U dan tagħmlu speċjalment billi tissottometti ruħek għax-xewqa tiegħu. Dak huwa tbaxxi r-rieda tiegħek għar-rieda tiegħu, għall-pjan tiegħu. Minflok tagħmel ta' rasek tirribella le. Onorah il-missierek billi titbaxxa. Alla għandu l-pjan tiegħu għall-ħajja tiegħek, forsi mhux dejjem jaqbel mal-pjan li inti tixtieq u ma dak l-affarijiet li tixtieq, però onorah u sottometti ruħek għal dan il-pjan tiegħu. Għax Alla missierek għandu awtorità fuq hekk. Il-missier għandu awtorità, mel inti obbligat tobdih. Mhux hekk? Jiġifieri tobdih l-ubbidjenza hi ubbidjenza f'kollox. Alright? Mhix ubbidjenza li tobdi meta jaqbillek, meta hija ħafifa l-biċċa tax-xogħol, le l-obdih f'kollox. Obdih fil-pront. Kemm ħaġa kera ta' tfal forsi l-inkejja. L-inkejja. Jobdu imma jaqlawlek f'wiedek kif ngħidu, ġifieri xi tfal, malla tinkunx inkejjuż. Jekk kallu rik xi ħaġa, għandek bżonn tibda titlob, għandek għamilha. Obdih fil-pront mhux ilek iġġebbed u bit-traskoraġni l-ubbidjenza fil-pront. Bil-ferħ, mhux again it-tfal, geddum kull fejn tgħaddi tippolixxi għall-art. Dik mhix ubbidjenza. Ubdih ġew missierek imqanqal mill-ferħ ukoll. Ubdih b'konsistenza, mhux tibda u wara ftit terġa' lura. Le. Bħala missierek għandu li qed jikmandak ftakru għadina u jigvernak u inti fid-dover li tobdih. Mhux mill-biża, imma huwa missier. Jekk għallu missierek obbligu ieħor dan, int fid-dover li tkun tixbħu. L-ulied dover ukoll li jixbħu l-missierhom tas-sema. Fiex, nistgħu nsemmu tliet affarijiet. Int obbligat tixbħu fl-imħabba pereżempju. Mela kunu imitaturi talla. Bħal tfal maħbubin u imxu fl-imħabba. Efesin 5 vers 1. Imita lil missierek fl-imħabba. Ħobb, again mhux bil-kliem, ħobb il-żewġek,
il-martek, bil-fatti, ħobb il-lulidek, ħobb il-familjari tiegħek. Anka jekk huwa diffiċli forsi, ħobb il-kollegi tiegħek, il-ġirien tiegħek, in-nies intaqa' magħhom, stranġieri. Imita l-missierek billi timitaħ fl-imħabba. Imitaħ fil-qdusija. Fil-qdusija. Kunu mela intom perfetti bħalma missierkom fis-sema u perfett. Jew kunu intom qaddisin bħalma qaddis u missierkom fis-smawiet. Mattew 5:48. Kemm hija xi ħaġa importanti din. Ħajjitna qed tixed qdusija, il-mod li qed naħseb, il-mod li qed nitkellem, il-mod li qed nieħu deċiżjonijiet fil-ħajja tiegħi. Taqdis, iġbaħ il-missierek, għax huwa d-dover tiegħek li tiġbħu. U wkoll nistgħu nsemmu iġbħu fil-ħidma billi tkun ħabriki. Missieri għaj Ġesu jaħdem sissa u jien qed naħdem. Kemm int ħabrik, mhux biss ħabrik jitnadda fid-dar għalkemm kollox irid isir, alright? Ħabriki fix-xogħol tiegħu. Kemm int ħabriki fil-ħidma tagħha. Iġbaħ il-missierek għax il-missier jaħdem sissa. Ġesu ħadem sissa. Imma inti ixbħu wkoll billi tkun ħabriki. Jekk għallu missierek u inti bnu bintu, int obbligat ukoll tkun ta' spiss fil-preżenza tiegħu. Liben li ta' bilħaq iħobbu l-missier jitaxxa ikun ħdejja. Ikun ħdejja. Jew pjaċir jixxierek miegħu. Jew pjaċir fil-preżenza tiegħu. Anke hawnhekk. Kun spiss friġlejn missierek. Okay? Kun spiss fil-ħin ta' talb fejn għandek xirka ma' missierek. Jekk għallu missierek ukoll inti fid-dover li tafdaħ din hija xi ħaġa importanti l-aħwa. Ġib ruħek b'mod denju ta' missierek billi ma tippanikjax. Meta aħna nippanikjaw, nuru ansjetà, qed nuru nuqqas ta' fiduċja f'missierna. Wadbu l-ansjetà kollha tagħkom fuq għax hu jimportah minnkom jgħidilna Petru. Afdaħ, mhux tippanikja, mhux tinnervja, afdaħ u missierek f'kwalinkwa ċirkostanza li tkun, ftakar huwa missierek. U speċjalment f'dak iż-żmien diffiċli. Naf, il-kol kemm aħna nsibu ruħna faċli tafdaħ imma kieku għaddej milli għaddej jiena. Naf, mhux dejjem faċli nafdawh. Imma jmissna nafdawh. Immissna nafdawh. Għaliex missier tagħna kull ma jagħtina huwa dejjem għal ġid tagħna. Infakkarkom ħaġa li semmejt għal xi wħud minnkom milux f'dak li Ġwanni Kalvinu kien kiteb lil sieħbu wara li kien għadu kemm tilef tarbija ta' ftit tiem. Allu hekk ara. Ċertament lil mulej ferini severament. Il-mulej ferini severament fil-mewt tat-tarbija tagħna. Immu nnifsu missier u jaf x'inhu tajjeb għal uliedu. Din hija l-fiduċja. Mela le ferini qed inħoss il-peace immu missier u jaf x'inhu tajjeb għalija bħala ibnu. Ftakru li missierkom fis-sema dejjem jaf x'għandkom bżonn u ħajatikom dak li għandkom bżonn. Mela, jekk għallu missierek wasanna fit-tmiem ta' dawn l-obbligi wkoll, int bħal ibnu obbligata li tħobb u toss. Kif ukoll tinkoraġġixxi fil-fidil u li l-oħra fil-familja. Ġesu iben waħdini, inti m'intix. M'intix liben il-waħdini, inti wieħed fost ħafna wlied. Inti parti minn familja. Mela allura tinqatax għal rasek. Tinqatax għal rasek dejjem tibqa' d-dar. Trid tkun eċċezzjoni li tidħol u tingħaqad fil-familja, tkunx egoist, aħseb fl-oħrajn, f'ħutek, il-membri l-oħra tal-familja. Aħdem għall-għaqda, joqgħod attent li ma ġġibx firda fil-familja, okay, dejjem aħdem għall-għaqda, nkoraġġixxi jagħti semek fil-familja, mitti dejk. Kemm jieħdu pjaċir dak il-ġenituri jaraw l-uliedhom vera, imiddu dejhom anke affarijiet żgħar, anke fil-familja tagħha. Inti wieħed minn familja. Mela mitti dejk. Sintendi l-ħuk il-kbir il-Ġesu għatih l-ogħla u nur. Rispettu mħabba, xu huwa ħuk il-kbir. Jekk għallu missierek l-aħħar obbligu dan, int obbligat tinvolvi ruħek ukoll fix-xogħol tiegħu. Bħal Kristu jeħtieġ naħdmu l-emejjel ta' missierna sakemm għadu l-jum.
fil-waqt li niftakru li ġej il-lejl meta ħadd ma jista' jkun qiegħed jaħdem. Kristjan passiv ma patetiku ġifieri li mhuwiex involut f'xi ministeru jew tip ta' servizzu f'mod tajjeb din u qed ngħidilkom toqgħol ukoll mhux biex nipponta subajja għalejkom, però Kristjan passiv xejn ma jiġbaħ il-missieru. U minflok unur u għajb għall-familja tiegħu. Ma jixraqlekx jekk int missierek iben missier min tagħmel xejn. Passiv dejjem tirċievi. Mhuwiex unur imma għajb. Eżis, aħna li qed nipprofessaw li aħna u li Alla konxi ta' dawn ir-responsabiltajiet. Responsabiltajiet li ma jiġux mill-arja, imma jiġuna li aħna wlied adottivi. Qed nimxu denjament ta' dan l-istatus ekkoli biex inwettquhom dawn l-obbligi. Ħalli kull wieħed minna llum, okay? Ħalli l-kol kemm aħna narblu lil nfusna, okay? Fid-dawl ta' Alla. Naraw jekk hux qed nonsu, naraw fejn qed nonsu u niddeċidu li nieħdu deċiżjoni biex nirranġaw. Ħalli bekk tal-ngħixu ta' wlied denji tal-missier. Bdejna billi għadna x'inhu l-Kristjan, u xejn. Il-Kristjan huwa ħafna affarijiet. U għadna li fosthom huwa xi ħadd adottat mill-missier. Iben jew bint Alla. Xi wħud mhumiex konxi ta' dan u xi wħud spiss jinsew. Tkunx wieħed minnhom, tkunx wieħed minn dawk li tinsa minn int, tkunx wieħed minn dawk. Xi wħud li inħelsu mill-familja qadima tagħhom u missierhom ix-xitan u nataw merħba fil-familja ġdida bi privileġġi, rari jintaqgħu mal-familja. Aktar jobdu l-missierhom il-qadim, il-missierhom il-ġdid bil-kemm jintaqgħu miegħu, bil-kemm ikellmuh, ħlief xi emerġenza. Tkun xi wieħed minnhom. Għalkemm il-Kristjani kollha u din tiġri fil-ħajja naturali. Iddaħlu f'relazzjoni ma' missierhom meta dan adottom mhux ir-relazzjoni tal-Kristjani kollha l-istess. Ir-relazzjoni tal-Kristjani ma' Alla l-missier mhix l-istess. Xi wħud għandhom relazzjoni intima kif ngħidu close. Ir-relazzjoni ta' xi oħrajn hija bierda, kiesħa, distanti. Bħalma tiġri fil-ħajja tagħna din, għandek tifel li close ma' missieru u ieħor xejn. Kif inhi relazzjoni tiegħek mal-missier waħda close intima jew kellha bil-kemm tkellmu hija waħda bierda. Xi wħud qed igawdu l-privileġġi u l-barkiet li ġib magħha l-adozzjoni, għal oħrajn daw jistgħu lanqas biss jeżistu. Xi wħud jieħdu l-obbligi tal-adozzjoni bis-serjetà u oħrajn jitraskurawhom, jinjorawhom jew jinsewhom. U int fiex int, staqsilek innifsek. Jekk ta' bilħaq inti mwieled mill-ġdid u adottat mill-missier, ftakar li int m'għandekx darba li kont, dak li kont fil-passat. Okay, ftakar dik. U għajd, jien m'għadniex dak li kont fil-passat. Irringrazzja l-Alla wkoll għal dak li int fil-preżent. U żomm f'moħħok ukoll li għadek m'intix dak kollu li għad trid tkun fil-futur. Aħna nfusna wkoll naqraw f'Rumani 8:23 li għandna l-ewwel frott tal-Ispirtu saħansitra aħna nfusna nokorbu fina nfusna u nistennew bil-ħeġġa l-adozzjoni. Il-fidwa ta' ġisimna. Għandna l-adozzjoni u qed nistennew l-adozzjoni. Okay? Għandna imma m'għandniex kollox. Jekk il-privileġġi ġifieri huma kbar u sbieħ nista' ngħidilkom illi l-missier qed jerfa' l-aqwa affarijiet għal uliedu fil-futur. Ftakru għalina. Dan hu biss il-bidu. L-aħjar għadu ġej. Għalina l-ulied l-aħjar l-isbaħ għadu ġej. Sa dan it-tant ngħaddilkom parir ta' ċertu Samuel Willard. Ikkonslaw lilkom infuskom ta' spiss bi ħsibijiet dwar l-adozzjoni tagħkom. Okay? Comfort yourself. Bil-ħsieb tal-adozzjoni tagħkom. Il-komfort ixorbuh minn dan il-vit. Meta jkollkom bżonn il-komfort dan il-vit iftħu tal-adozzjoni. U modu ta' spiss il-privileġġi prezzjużi tal-adozzjoni tagħkom. U ħallu l-fer li jiġi minna ikeċċi kull dwejja toqol jew inkwiet qed intaqgħu magħhom. Tafu x'qed jgħid? Fil-ħajja intaqgħu ħafna affarijiet, jista' qed tagħmel somma. Numru. Samuel Willard jgħidilna, wara li tagħmel dawn l-affarijiet kollha aqta' linja. U t-total ikun jiena iben Alla missieri. U dik tagħmellek id-differenza kollha. Okay? Wara li tinkwiet jew tibda tgħid tisma' mhix għaddej, aqta' sinjal.
jiena jben Alla missieri. U ngħaddilkom parir personali wkoll, kull filgħodu x'intqumu u l-aħħar ħaġa qabel ma tordu, u anke bejniethom, ovvjament, fakru lilkom infuskom, fakru lilkom bi gratitudni. Alla f'imħabtu adottani. Xi grazzja meraviljuża. Jien iben bint Alla missieri. L-Ispirtu Santu jammar fija. Ġesu, il-feddej, huwa ħija. Il-Kristjani l-oħra kollha ħuti wkoll. Id-dar tiegħi hija l-ġenna. Kull ġurnata li qed tgħaddi hu meqreb lejha. Hemm se nintaqa' mal-membri kollha l-oħra tal-familja spiritwali tiegħi. Dakinhar il-koll kemm aħna qatt nirċievu l-wirt sħiħ tagħna u flimkien ingawdu l-Alla għall-eternità. Amen. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see.